Il-ġimgħa filgħaxija ġiet organizzata attività bħala parti mill-kampanja nazzjonali Give a Damn Go Vote fejn laqqet numri ta' individwi involuti f'organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ. Il-kampanja qed tittella bilan li tħajjar liż-żgħażagħ jivvotaw fit-8 ta' Ġunju, irrispettivament mit-twemmin politiku tagħhom jew ma' liema partit jappartjenu. James Pizzuto, ħaddiem fih dan aġenzija żgħażagħ, saħaq li bħala għaqda qed isiru diversi programmi sabiex wieħed jikseb għarfien kif jivvota. Aħna l-Aġenzija Żgħażagħ qegħdin nagħmlu ħafna programmi li għandhom x'jaqsmu d-demokrazija u ma kif wieħed jivvota u għalhekk nimmaġina li bħalma jiena u kollega tiegħi nippruvaw ħafna nenfasizzaw l-importanza tal-vot, nippruvaw waslu dan il-messaġġ liż-żgħażagħ bl-entużjażmu tagħna fil-proċess demokratiku u billi wkoll ninfurmawhom kif dan jaħdem u kif wieħed għandu jagħmel biex ikun iktar involut fih. Waqt li kienet jindirizza l-attività, segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zzoparditanti irringrazzja lil dawk kollha li attendew għal dan l-avveniment. Huwa nfasizza fuq l-importanza tal-vot u ddeskrivih bħala wieħed mill-akbar għodod b'saħħithom li għandu l-poplu biex jinfluwenza d-deċiżjonijiet li jaffettwaw ħajjitna u l-futur tagħna. L-iskop ta' din il-kampanja huwa sabiex inħeġġu liż-żgħażagħ sabiex nhar 8 ta' Ġunju joħorġu jivvotaw. Żewġ elezzjonijiet importanti ferm, l-ewwel waħda hija tal-Parlament Ewropew fejn tant jittieħdu deċiżjonijiet li jaffettwaw il-ħajja tagħna ta' kuljum u taż-żgħażagħ fejn jidħol l-ekonomija, fejn jidħlu l-karrieri, fejn jidħlu l-impjiegi, imma daqstant ieħor hija importanti l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fejn iż-żgħażagħ u l-popolazzjoni in ġenerali huma mistennija li jeleġġu il dawk ir-rappreżentanti li jridu jmexxu l-belt jew raħal tagħhom.